L-Oppożizzjoni Nazzjonalista ta' Bernard Gregg titkellem differenti f'Malta u fi Brussell. Dan ġie notat mill-Partit Laburista fi stqarrija fejn rimarka kif dwar direttiva Ewropea għall-Istati Membri kollha imsejħa Fit for 55 f'Malta l-Oppożizzjoni qed tattakka lill-Gvern iżda mbagħad nies fih dana bħal Roberta Mezzola iddeskrivit din id-direttiva bħala leġiżlazzjoni storika u eki legislation. Key pieces of legislative files. Il-Partit Laburista saħaq li dwar din il-leġiżlazzjoni marbuta ma' tniġġis tal-bastimenti u li tolqot il-qasam tal-merkanzija, l-Oppożizzjoni Nazzjonalista qed tażel li taġixxi fl-interess partiġjan minflok dak nazzjonali. L-Oppożizzjoni minflok tiġbed il-ħabbel favur Malta tibqa' tipprova tiskurja punti politiċi, hekk għamlet fil-pandemija, hekk għamlet fil-proċess tal-FATF, hekk għamlet waqt il-gwerra fl-Ukrajna, hekk għamlet meta pajjiżna kien qed jiffaċċja l-isfidi tal-immigrazzjoni irregolari u dawn huma biss ftit eżempji fejn fl-ebda minn dawn l-Oppożizzjoni ma ġibdet il-ħabel ta' Malta u minflok attakkat biss l-Gvern innota il-Partit Laburista. Il-Partit Laburista saħaq li Gvern Laburista jibqa' jaħdem favur in-negozji u l-familji Maltin u Għawċin filwaqt li l-Oppożizzjoni tibqa' medija fil-politika tal-imoddi għax li tiġbed il-ħabel favur l-interess nazzjonali hi xi ħaġa li ma talmet tagħmilha qatt.